Mindu sar disponibbli biex jitniżżel mill-pubbliku, 60,000 ruħ niżlu iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies hekk kif ta' aġġornament dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna. Id-Deputat Prim Ministru appella biex kull min hu eliġibbli jniżżel dan iċ-ċertifikat li jiffaċilita l-moviment barra minn pajjiżna iżda wkoll anke f'attivitajiet li se jsiru lokalment fix-xhur li ġejjin. Fil-fatt fuq is-suġġett, id-Deputat Prim Ministru spjega li l-ġimgħa se ssir konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-Ministru għall-Kultura José Herrera u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Xarmin Gawċi li se twitti triq il-qudiem għall-attivitajiet kulturali kontrollati minn Lulju li ġej. Dwar il-proċess tat-tilqim f'pajjiżna, il-Ministru għas-Saħħa rrimarka r-rata pożittiva ta' pajjiżna ikkumparata ma' pajjiżi oħrajn madwar id-dinja. Hawnhekk id-Deputat Prim Ministru spjega li minkejja li f'Malta 56% tal-adulti huma mlaqma kompletament filwaqt li 76% ħadu d-doża waħda, madwar id-dinja 13% biss tal-adulti huma mlaqma. B'hekk tenna li l-ħidma f'dan ir-rigward trid tibqa' tkun waħda b'saħħitha. Id-Deputat Prim Ministru spjega wkoll li mill-ġimgħa d-dieħla se jintbagħtu l-inviti għal dawk bejn 12 u 15-il sena. Target tagħna jibqa' li nagħtu 80% tal-persuni li ħadu t-tilqim u issa mill-ġranet li ġejjin propju mill-ġimgħa d-dieħla ħannibdu nibagħtu l-inviti lill-tfal u żgħażagħ ta' bejn 12 u 15-il sena biex huma wkoll wara li jgħaddu l-eżamijiet ikunu jistgħu jitlaqmu. Inħeġġeġ nerġa' lil dawk li għadhom ma ħadux it-tilqima biex japplikaw fuq vaċċin.gov.mt. Dwar is-sitwazzjoni fl-isptar f'pajjiżna, id-Deputat Prim Ministru tenna li s-sitwazzjoni hija wkoll tajba ħafna hekk kif bħalissa m'hemm l-ebda pazjent li jinsab fit-taqsima tal-kura intensiva. Id-Deputat Prim Ministru spjega wkoll li wara diskussjonijiet li kellu mal-uffiċjali ta' Identity Malta kollox jinsab għaddej ħarir sabiex mill-ewwel ta' Lulju Malta tkun fis-sistema tal-Kummissjoni Ewropea li se tħaddem iċ-ċertifikat tal-vaċċin.